Kien il-Partit Laburista li fil-jiem li għaddew ressa ilment dwar differenzi fil-mod kif ġew trattati żewġ attivitajiet, waħda tal-Gvern u oħra tal-Oppożizzjoni dwar l-industrija tal-kreattività u ilmenti ieħor dwar nuqqas ta' rappurtaġġ ta' żjara li għamel il-mexxej Laburista Joseph Muscat lill-Bord tal-Kooperattivi. L-awtorità tax-xandir semmet il-Partit Laburista u l-PBS dwar dawn iż-żewġ ilmenti fil-laqgħa li saret fit-28 ta' Awwissu. Għannom tal-Partit Laburista kien hemm preżenti Dr. Stefan Zirinzo Azzopardi, Kert Farrugia u Randolph De Battista, waqt li għall-PBS kien hemm preżenti Natalino Fenek u l-avukatessa Therese Komodini Kakija, illi fil-jiem li għaddew kienet approvata kandidata nazzjonalista għall-elezzjoni ġenerali li ġejja. Il-Partit Laburista għall il-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS naqset mill rapport ta' żjarat illi għamel il-mexxej Laburista Joseph Muscat mal-Bord tal-Kooperattivi u fl-Lukanda Ewlenija, fejn fiż-żewġ okkażjonijiet saru stqarrijiet dwar il-politika tal-Partit Laburista. F'każ ieħor il-PBS għażel illi ma jxandarx fil-buletin ewlieni ta' 8 ta' filgħaxija aħbar dwar seminar illi tella l-Partit Laburista dwar l-industrija tal-kreattività. U dan minkejja li l-PBS kellu stqarrija maħruġa mill-Partit Laburista dwar din l-attività u minkejja li l-istazzjon stess kien anke bagħat kru biex isegwi dan is-seminar. Ftit tal-jiem wara iżda l-PBS irrapporta dokument illi nida l-Gvern dwar l-istess suġġett. Fiż-żewġ każijiet l-awtorità tax-xandir ikkonkludiet li l-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS kienet żbilanċjata fil-konfront tal-Partit Laburista. Fi stqarrija l-Partit Laburista qal li ilu jiġbed l-attenzjoni dwar nuqqasijiet inaċċettabbli kemm il-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS kif ukoll f'numru ta' programmi mxandra mill-istess PBS. Il-Partit Laburista żied illi dan l-aġir tal-Kamra tal-Aħbarijiet ma jawgurax tajjeb partikolarment fi żmien meta kull ma jmur ser tkun qed toqrob elezzjoni ġenerali. L-indikazzjoni huma illi hemm min huwa lest li jieħu vantaġġ politiku billi juża l-PBS għal skopijiet partiġjani, sostna il-Partit Laburista.